What happens when you're lonely? You know, when you have this true feeling of aloneness, despite being all connected as we are these days, where there's social media everywhere, where you can follow all your friends or all your family or all the strangers and celebrities of the world, where you can keep connected to everything, but you're not feeling connected. Jaftarani differenti, jaf imbiddel l-attitudni ta' kaxina b'nidem maqtuħa lija fil-kwietu solitudni mijiet ta' nies jimxu madwar minni kellimni jiġi rifjutat fuq art li umani jien nħossni iżolat kulħadd jgħid li għandi talent li f'ħajti għandi miljun ġoja imejli kif nistana f'dame tagħmim li bil-paranoja trid tifhem sewwa li l-ikbar kbib saru edewwa sted intom medalu daħħalkom ġewwa tajthom il-gwerra metu ma bdewa għalhekk inħobb is-solitudni għax minħadd mal-dit nintrifes għalhekk ma nafdal ħarġi li jaqqas nafda li l-nifsi stess għax illum kulħadd iħobbok u għada kulħadd jobodok kulħadd irid martek u flusek kulħadd lesta li jom ħajtek jħodlok kif tkun oħtok jew kuk nies jitradduk ikun jħobbuk inkella l-ħbieb li jibismulek u minn wara darek bek ma trid tafdal il-ħadd dejjem taħseb fik innifsek ħalli l-ħadd neżalek wejġek u ta' purċinelli libs. L-ikbar solitudni nafta biss li rifless biex inkompli bil-proċess. L-ikbar solitudni ma nies inħossni nitnervess naf illi m'għadniex l-istess. L-ikbar solitudni m'hemmx għalfejn lejja tħares mhux ħanilħqu kompromess. L-ikbar solitudni ħarġejt wisq imniket ġili għasna f'dalil l-istess bl-ikbar solitudni. Tarani għaddej fit-triq jitkellimnix anzi jaqsam faċċata u li l-sellimnix jinqat ma fittix paroli bekk it-qissek ma tafnix għax ma nafdakx tista tafdani jew ma tafdanix dan it-li minn beżaq minn kulħadd minn tal-familja saħan sitraħ bi għax ħadd ma kellhom ġiba tajba laqqas nemmen jekk titqi bekk ma naħseb f'ħadd u għalija nnifsi nfendi anzi kemm li ħalletni jom minn aktar indipendenti. Jaf tarani differenti imma li jien trasparenti għax jien għandi li l-nifsi solitudni eccellenti għax kulħadd isibek biss meta timtilek il-kartira dawk ix-xjatem bir-raġira li jfittxuk biex timlilhom barriera. Ħikel u xorb fuqek jitpaxxew. Umbagħad xejn titbattal il-kartira tara fiex vera jiswew. Ħansi ma tara xejn għax qas tkun taf kif telqu lem għalhekk mill-bidu ġibhom x'la tħallix tibda laqqas tintemm. L-ikbar solitudni nafta biss li rifless biex inkompli bil-proċess. L-ikbar solitudni ma nies inħossni nitnervess naf illi m'għadniex l-istess. L-ikbar solitudni m'hemmx għalfejn lejja tħares mhux ħanilħqu kompromess. L-ikbar solitudni ħarġejt wisq imniket ġili għasna f'dalil l-istess bl-ikbar solitudni.